Alla ħares li jidulkom xie jikun għaddej waqt il-reklami għawnek, vera. U li kiku taf, li kiku taf. Li kiku taf, u li kiku taf. Fej jikun għan Paula, ejtet t-tetħa, vera Charlene, bonġu. Bonġu. Kif inti? All right, sissa. Nidqo naqra fil-ħodu għahna, ġifiri, jimmala, alla ħares ma t-tetħaqs naqra fil-ħodu, xin kalla mbat il-ġurnata. Jien tibqa' li tajba. Wara li jispiċċa l-programm fl-10 u nos minn hawn ftit tal-ħin ieħor ilhom mbagħad nibqa' nitbissem. Vera Paul. Tajjeb. Mur Merik. Ma Charlene. Tost Merik. Għawdu, barra. Għandak għandek waħda biex. Għawdu waħda. Biex ti. Insomma, bad nejlek fejn. Għandek waħda, insomma, biex ti ktab inti. Għattib li waħda toqs marini. Mela, Charlene, bonġu l għinnet. Charlene hija artista jena li hija. Differina nifollow jak ħafna fuq Facebook u fuq YouTube. U tagħmel ħafna xogħol. Ma nafx jekk inti sunika u Malta. Imma. Ebimni, u x-xogħol huwa xogħol artiġanali, mhuwiex mhix xi ħaġa li hija daqstant komuni, kienet intu kien isir fi żminijiet fl-antik bħala xi ħaġa ta' użu f'sens ta' tinsiex qabel kollox kien jintuża, jiġifieri minn kellu l-annimali kien jieħu l-baqra kien jieħodilha l-ħalib, kien jieħodilha l-laħam, kien juża x-xaħmiet biex juża jagħmel is-sapun għax inti qabel ma wasalniex ma wasalniex. Inti artista u diġà dħalt fiha għall-industrija tiegħek. Eżatt. Biex tagħmel is-sapun. Eżatt, imma fil-każ tiegħi lum il-ġurnata aħna ma nużawx l-ebda ma nużawx x-xaħmiet li jiġu minn annimali. L-unika affarijiet li neħdu minn annimali huwa bħal għasel, bħal ħalib tal-mos u ma huma ingredienti li fil-verità fil-prodotti ta' kosmetiċi li aħna nkansuhom bħala sapun, lotions u tal-affarijiet, għandhom ċertu benefiċċji fuq il-ġilda tagħna, fuq il-kura ta' saħħitna wkoll, bħala x'isma' ġenerali. Eżempju l-għasel huwa antibiotic, tajjeb anke minibati anke bil-ponot, tajjeb minibati anke b'eczema, per eżempju, jintuża fis-sapun, se jintuża wkoll to actually tajn il-kondizzjoni wkoll. Ġifri fimna li Charlene tagħmel is-sapun. X'għamilt li ħadd fuq jien. Ċinta. Għax hekk qed naħseb. Bibi xi ħadd ta' sapuna. Ejja, jeħel vera, jeħel vjak. Ara mhux vera darga ta' sapun ta'. Daħat intent. Ajba wkoll. Mela fakkani na xi xogħol xi Charlene. Charlene mhux vera qed fuq imma dari ħadd tagħmel żamm. Qed fuq imma. Bisma jgħal zbuz bit murfejt, mur iġġa xirħata zapun. Xirħata zapun, xirħata mizza. Riħat fuq, riħat fuq. Oħad kwita. Jidet nek fil-bizza l-program. Jgħal maħħax kafe da l-ħodu intija. Taf kem jgħawat il-lum. Le, xid jgħawat, għadzi, kollox organizzata. U, punta kħedin, eżat. Ejd li daqra, mela, inti taħmel il-sapun. Tajjeb, issa, għara l-kamera perti, skolla jitu. Mela, ejd li daqra, għaxid għarajt naqra, zara li. Għala dama jgħamil il-sapun. Għet inti blu għada li ġibu. Għala għattenta. Sapun bidejat oriġinali. Per eżempju, għandna xi ritratti min-naħa tad-direzzjoni. Per eżempju, aktar kien nitkellimna dwar il-couple cards u relazzjonijiet u affarijiet minn daw. Ħalilek sapuna. Le, per eżempju, anke jien naf sapuna forma ta' qalb, per eżempju, sa sapuni. Diżinni hemm diżinni vari li jintużaw aħna parti. Spaxxini, ma nindura xi mhux nieklu. Le, ma ħalli ma nidħlu f'komplikazzjonijiet, issa nitkellmu dwar. Għalija ma rajtu suċi, ma l-għu d-duru għajnija. Imma dik biex nori, kemm brava Charlene, issa dik ċans t-spiega. Ejwa, ġina m-sorja twila għara jadi. Kana raw iktar, kana raw iktar, iktar itra. Ah, per eżempju, forma ta' cake. It's an almond cake. No, lemon tart. Lemon tart? Lemon tart. Lemon cream. Ġifri, waqt li mela, għara, għara, kemm mara, passini, ġifri. Daw, sem, daw kuma sapun. Tajjeb. Żejt li jinti nidħol ir-rankata kun żejt li xtrek is-sapuna. Tinduna tagħmel l-ewwel. Jkun żejt li xtrek is-sapuna, nidħol bil-ġuħ. U mhux nikola ma tkun sapuna. Ħadd ispjegana, ħadd ispjegana. Spjegana naqra, għax din ikun hemm min. Dina infatti kienet qamet kontroversja sħiħa xi ħames snin ilu ġifieri kien hemm din il-kwistjoni li kont fajt da tipo ta' reklam li da li this is not suit.
sushi, insomma, għajmet kontroversja z-rigarstu għax namel xaħġa li għawis relatati malike. L-ideja li jina kienet li namel oġġett daqstant realistiku hija li biex turi il-kapaċità, għana jidu għek, biex turi kem fil-verità tista' tidħol f'ċertu textures, il-kuluri, id-dizzin, hemm ħafna affarijiet li. Li kella għandu aħna bħala umani nassoċċjaw ħafna ruħ aħna jaqbadna l-ġuħ xi ħaġa li meta naraw li kell jiftaħna l-aptit u x'inhu huma dawk l-affarijiet li jiftuħna l-aptit, id-dera, l-kulur, it-texture, il-mod ta' kif iqarmeġ. Issa meta inti qed tuża' fi kosmetika, meta qed nuża affarijiet li huma ingredienti li huma naturali kompletament, including jiġifieri kif kont semmejt anke qabel użajna lasel, pereżempju fis-sushi kien hemm anke arroz, ġo fih, vera kien hemm, jiġifieri sapun kellu r-ross. Li jintuża bħala dak li ngħidulu bħala scrub jew exfoliator, jiġifieri u xorta għandu dak it-texture ġo fih, kellu l-alga, l-alga hija tajba ħafna bħala antioxidants li wkoll tintuża fis-sushi. So meta hi pereżempju qed tintuża kejk qed isir kejk ta' forma ta' ċikkulata. Hija hemm l-idea ta' jkollhom dawn l-affarijiet biss. Jiena kapaċi biex nikolhom kapaċissima. Ma' zoħra bħali. U maċċa li kapaċi biex tagħmel. Imma dik hija dejjem l-idea, l-idea infatti anke li dak kollu li. Oh, ta' presentazzjoni eżempju. Nemmi dasek. Issa ktar kmini pa' xejn. Għaxejn kien jgħat iċċibu ċaċċi, ekku maġina, netna l-iċċibu. Għaxejn maġina, teħu bieċa ċikolata, bazza ċikolata. Taf li jgħat sapuna, ma' preżempju biex t-tjom riga, preżempju. Sabi ħadu mela ċajta, ok. Biex t-tjom riga, preżempju. Fatta namel ħafna packages, souvenirs, strategijiet. Ifri u ma' ideja. Per esempio il mos. Il-ħalib tal-mos, il-ħalib tal-mos, per eżempju, hija tajba. Inżerċita, ħalli. Mill-ħalib tal-mos, per eżempju, tista' toħroġ sapuna. Mela, se jsir sapun, dak kollu tista' timmaġina ġifieri sapun bl-imbid, biċ-ċokolata, bl-imbid ukoll. Bil-birra, birra tajba ħafna per eżempju għax-xar. Għaxa il-wit, il-xisru. Prova d-immagina, ej. Kulli għek il-partner tijak iħof l-imbit. Tejt għalin ħasir bis-sapuna tal-imbit. Kulli ingredient. Dak li għattek Paolo, ġifri prezzem, għattek għattek ħasir kollok. Riħa toħroġ. Le, dinna d-dija u kol zbalja. Eżat, għalek għedin. Għaxi għavek l-immagina, se bikol il-partner tijak iħof l-imbit. Le, ma d-dija ħasir bis-sapuna tal-imbit. Għaxin bata, inti ma tanti d-dija biex tħaltu ma ingredienti oħra, għandek mbagħad għandek ukoll affarijiet bħal żjut essenzjali, essential oils, jiġifieri, għandek herbs li komplementa. Per eżempju tagħmlu bl-imbit, dak l-insiba fi żminiet il-miliet li għaddejna nagħmlu dak il-mild wine soap li mamula bl-imbit, però għandek l-spices tas-cinnamon, għandek il-laringe, ġofija, allura meta inti xxomma hija litteralment riħa fragranti ta' xi ħaġa warm, xi ħaġa tal- miliet li hija sottili ħafna, issa meta qed ngħid dawn l-affarijiet, meta jintużaw affarijiet li huma naturali, affarijiet ta' ingredienti naturali, anke ċertu rwejjaħ u l-aromi naturali, ma jeħlux mal-ġilda bħalma aħna jintużaw b'mod kommerċjali fragrances, il-fwejjaħ ġifieri, they do not penetrate into the skin, jiqgħu fuq il-ġilda. U għalhekk pereżempju jiena la volja nkun ġurnata sħiħa fl-irwejja ħof dal-affarijiet, meta niġi biex nxom mill-bot dak li jkun, ma li juża xi ħaġa artifiċjali dak li jkun u jiġi ħdejja nxomu minn sija l-bot. Le, infatt għax il-fragrances li jintużaw huma sintetiċi u inti anke is-sens tax-xamm tiegħek joltera maż-żmien. Meta inti tiġi tidrab affarijiet li huma naturali, is-sens tax-xamm jiġi ħafna żiet intens. Kemm ilek f'din l-industrija? F'din l-industrija għandi issa 15-il sena. 15-il sena? Għandi 32, ma jintu. Għandi 21. Thank you. Għara skompliment dal-ħodu, Charlene. Emma, għanni. Kemm għanni, ma Paola, dal-fuj, għanni kemm għanni.
għaldak naqallu jina naf kema d-dos bin xani. Nittu kono xkun ta' jizek ninsinwa. Għalik, eddaj, deku, eddaj, deku, għaddi 32, għanna laq 33 dal għati. Nittu kono bis-sapun, għalibna għasen bieħi. Le, tamel differenza kbira jina, per eżempju. Dividi l-ġurnata tijak. Maqsuma, mista mi sapun, bis namlu ħafna affarijiet, namlu sapun, namlu lotions, shampoos, conditioner, namlu make-up, namlu kollox, ġifieri da kollu. Ħafna nies jassoċjawni ma' sapun, Charlene ta' sapun, ma' fil-verità namlu ħafna affarijiet. U dik pratikament ġejja minn ġiet minn meta kont żgħira ħafna raġuni li kont imbagħad b'ħafna affarijiet f'ħafna kondizzjonijiet li affarijiet ta' mediċin mhux qed ngħidlek il-mediċina ħażina xi mediċina importanti u għall-ħares taf l-avanzi tagħha, imma li tatni ħafna iżjed kontroll fuq ħajti u li għenitni li I look better, I feel better, ġifieri hemm ċertu meta tnajt inni da 15-il sena u sempliċement nesperimenta mhux inniżel xi ħaġa online għax ħafna nies dik li llum niltaqa' ma' ħafna nies li jagħmlu li ppruvaw jagħmlu l-affarijiet huma. Imma mill-każ tiegħi jiena kont tħalt ukoll diet bħala herbalist, aromatherapist, bħala product design, ġifieri mhux xi ħaġa li bdejt nesperimenta nħawwat u nitfa għalej. L-iktar sapuna favorita li għalek, li għabin. Jindej, jindej. Għabin għabin sapuni u li? Maqax noddom. Maqax noddom, pero naħseb mistejta mill-ħames mitwada, ġifiri pala different fragrances. Pero għatma najt li għandi għada favorita, it's always my next one, which is my favorite, għax dejjem noħlom xi ħaġa. Għandi iktar ritratti ta' waqt li nitkellmu forsi. Brava, brava, ma nix iktar ritratti ma jekk titlu fuq il-Facebook. Issa fuq il-Facebook page ta' Espresso nixxerjaw anka il-paġna tiegħek tajjeb, Charlene. Ħalli anka t-telespettaturi tagħna jkunu. Speranza xalja li sebit tajjeb. Fidejja, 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 sof kamera, kon n-nejdu, jisem għazin, fidejja. Nisserjaw il-pagġna ta' Charlene. Tajb, mela fuq il-pagġna ta' tal-programm Espresso. Tajb, afsu lajk hemmhekk. U ħankunu għadin nisserjaw il-pagġna ta' Charlene u taraw ħafna u ħafna idejat. Anke jekk itfittxu fuq YouTube, tajjeb, hemm il-mod ta' kif. Hemm iċ-ċennel ta' YouTube, ġifieri il-prodott tagħna ġi illum il-ġurnata we expanded into anka different x'ismaw countries as well għandna ħafna nies li jiġu anka mill-Ġapun, mill għandna Ingliżi, Franċiżi, Ġermaniżi, mill-United States, ġifieri huma xogħol għax ħafna. Le għax huma ewwel xogħol li ħafna nies japprezzaw il-fatt li għandek xi ħaġa li hija totalment Maltija, ġifieri maħduma Malta imma wkoll b'ingredjenti li huma lokali. U dik importanti ħafna lija. Isiru affarijiet personalizzati ġifieri. Ejja ngħidu pereżempju naf jien irid nagħmel xi ħaġa personalizzata. Imma f'liema sens pereżempju għal tiġ jew inkella għalik personali għax inti pereżempju tbagħtu b'kundizzjoni partikolari. Jow, xi ħaġa ta' marketing, pereżempju nafina rid nagħmel eżempju l-logo ta' Espresso pereżempju. Eh, siru, nagħmlu hom infatti. Ġifri, dawn huma affarijiet. Għalhekk artista ta' vera. Charlene, għax m'hemmx pattern. Le, infatti dik issabi, jiena pereżempju kont dejjem ngħidilhom, jiena qatt ma kont inkampaġġa ġob wieħed, ma ta' kont żgħar, jien naħdem minn dik l-erba' ta' xi sena, però dejjem naħdem l-istudja dawn l-istudja. Qatt ma stajt noqgħod ġob wieħed, ir-raġuni għax jiddejjaqni rutina. Allora, eżatt, xi ħaġa li fix-xogħol tiegħi tini ħafna sodisfazzjoni raġuni li dejjem nikkrea xi ħaġa ġdida, kuljum nikkrea xi ħaġa ġdida. Anka sempliċement kollox ta' min hemm ċertu affarijiet meta ngħid kuljum tikkrea xi ħaġa ġdida ma tistax tagħmel riċetta kuljum. Għax imbagħad aħna pereżempju fil-kastana peress li aħna ovvjament huwa business ukoll. Ma nistgħux naqbdu il-kosmetika tidħol ukoll ċertu taħt testing. Meta tittestja meta tagħmel kull riċetta tittestja u kull darba li tittestja dan ovvjament hemm ħafna flus. Apparti l-arti hemm. Hemm ħafna leġijiet u hemm ħafna affarijiet. Timxi mar-regoli ma dak. Però x-xogħol tiegħi huwa varjat ħafna fis-sens jiġifieri milli nipproduċi nagħmel xogħol pereżempju nagħlem it-tfal biex
jamlu sapun, per esempio, ġoskejjel, jew jiġu jamlu parties. Medifiri, dikaj, namlu kol. Mornu fl-skejjel. Ġili, ġili morna skejjel, gergajds, jiġu anka il-ħanutu jamlu l-affarijiet. Kurzita, kem tiħu uħin biex s-sirek? Jiddependi skon x-tamel, għaxe ma affarijiet varju, ovvijament, jek jina edha namela matfall mot, ħankunet nuża x-ismu sempliċi, teknika sempliċi, pero teknikament sapun il-propri artigianali tħodlok jisum madwar s-ġimad biex il-propriament s-sir. Biex għazapuna? Yes. Għalekin s-ġimad. Għax inti għandek proċess, dak pametanti ta' għamil. Għalekin li jinnaf xifti t-sija, għalekin jo ġaħan. Għandek għalekin. Għalekin ġaħan li bdejta per eżempju issa. S-ġimad oħra tkun l-essa. Għatkun l-essa, zaħt għandek dak li najdu l-għu għandek l-għu għandek il-proċess t-tissir, u mbagħad għandek curing time, u dan jieħu madwar s-ġimad jiddependi skont it-tip ta' sapuna li tagħmel. Mbagħad għandek il-packing, għandek dan l-affarijiet, għalhekk mhux xi ħaġa li ssir b'mod kommerċjali. Ħafna nies. Kemm għandna nies bravi jew Malta. Ħafna nies jaħsbu li x'ismu. Li dak li naraw aħna supermarket huwa l-istess, ġifieri sapuna kollu l-istess, mentri sapun mhux kollu l-istess, anzi, is-sapun li aħna nafu b'mod iktar kommerċjali, it's not actually technically soap, ġifieri the word soap it's a legal name, it's S-O-A-P, hija dak li jgħidu li jgħaddim il-saponification, li għandek daw s-ġimat. Issa ovvjament, meta jsir b'mod kommerċjali, dana mhux ħajja jagħmel lek s-ġimgħat big cosmetic company, mhux ħajtagħmel lek s-ġimgħat toqgħod lokek. Irid isir dis-sekonda biex the next day tiġa qiegħda mifluxa mar worldwide. Għalhekk hija differenti anke għalhekk hawn ħafna misconceptions iż regards to per eżempju sapun tixu tal-ġilda imma le sapun li inti tuża b'mod kommerċjali għax hija detergent. Technically it's a detergent. You wouldn't find the word soap on that product. Jiġifieri shower gels, ħafna bars, sip, you're not going to find the word soap on it. Għax teknikament ma jistax jisibħu la soap, it's a detergent, literalment. Mentri sapun li aħna nafu li huwa dak l-artiġjanali l-handmade dak li għadim minn dak il-proċess kollu. Dak huwa that's what actually is soap and that can be used also for extremely sensitive skin. Mhux qed ngħid li dina kura, ġifieri, don't get me wrong, però per eżempju kif għatlek jiena kont imbagħtib ħafna b'eczema per eżempju, illum m'għandix fl-ebda tip ta' flare up ta' eczema, ġifieri I don't take any steroids, I don't take anything. Imma kif qegħdin ngħidu ma jfissirx li xi ħadd li qiegħed fuq medication ifisser li qed jagħmel ħażin. What I'm saying is it does not aggravate the situation and nil-long run it can actually help. Nkun onest, nammirakom. Hekk persuni bħalkom li jkollkom viżjoni, drive hekk ta' jiġri hekk ikolli ċertu ammirazzjoni. Għandha drive mi crazy. Ċertu ammirazzjoni. Speechless. Vera. Ci vuole. Charlene, lejn xi se tħares hekk issa din fl-2016 biex nikkonkludu fiha se jagħmlu l-insinjali u xogħol. Ek, l-ħsibijiet u l-miri għal-futur tijak, jem, f'din l-industri. Well, jem ħafna, għarriet il-xena, mena, ovvijament, dejjem il-kwissjoni ta' ħin u il-kwissjoni ta' li peress il-prodott tijaj mhuwiex ħaġa li you can mass produce, hija diffiċli biex you take it to an industry, you can't industrialize it, għax tispiċċa tiġi bħal any other company. So, hemm ħafna dejjat li nixtieq nagħmel, li nixtiequ jikkomplementaw. Għalissa qegħdin naħdmu fuq xi proġetti żgħar oħra li għalissa għadhom daqsxejn ta' top secret. Imma mbagħad imma qegħdin fil-proċess li nkomplu nespandu ċertu. Nawgurawlek ħafna. Era apprezzaw l-artisti il-xogħol ta' idejn nies lokali jekk bħal mija. Xi ħaġa li xtaqt ninkludu wkoll fiha hija l-importanzi meta inti qed kemm tissapportja bniedem lokali mhux għalija biss għax aħna nkunu aħna komunità sħiħa ta' nies artisti lokali tkun qiegħda mhux ixxaħam il-pockets ta' CEOs kbar. Li hemm madwar id-dinja ma tkun qed you're supporting dak li huwa lokali. Infatti u xi ħaġa oħra wkoll hija l-fatt li meta inti qed tissorsi oġġetti lokali kemm qed tikkontribwixxi anke l-ambjent.
mal-fat li mandek xil carbon footprint, ma ta' inti jtijib ħafna farjet min barra, kompli iżid fil-pollution tal-affarijiet kemm importanti li aħna nibdew naħsbu b'dawn it-tip ta' modi meta vera rridu nkunu eco-friendly anke naħsbu li għal ħafna affarijiet hemm dawk li huma issorsjati b'mod lokali biex aħna nkunu qegħdin ngħinu xulxin jien qed nixxri l-għasel mingħand ċetta. Ċikka, ċikka tbieħ l-għal sejn. Ċikka tagħmel għasel tajjeb. Ċikka tixri prodott Malti. Kum bħal ċikka. Kum bħal ċikka. Charlene tixxi man ċikka. Ti tkun qed tajni l-ħadd ieħor ukoll. Grazzi, grazzi Charlene, brava, proset. Ħaqqa ta' ħsiepa, ħaqqa ta' ħsiepa. Proset Charlene, grazzi li kont magħna. Illum mela idħlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook minn hawn u ftit tal-ħin jieħu anke naddulkom aktar eżempju aktar idejat illi tagħmel Charlene ukoll. Aħna wasalna fit min? Għax Peter għat jamlu n-najk. Propjament, jisib kut iġom l-ħat jinti, l-għidu l-għet fuq. Wasalna fit-tmim tal-program tana, l-lum kien program totalment differenti. Neġam namluħ, ta' ġobni. Tajna r-rutina jgħidu la. Għax jinti betta ta' l-program kull-jum. Bibla tajba. Allora, l-lum, tajna naqra r-rutina u kol b-missirna differenti minn dawk regolari, pero nir-ringrazzu l-missirna regolari li konna. Narman neqsu l-mertu. Li konna dejjem tajpa li ġbit saħħa tagħhom ukoll inkunet iwaslu programm interessanti. Għalada! Għalada! Eh? Insomma, huwa xi ġurnata oħra. Se darba nerġgħu niġu. Fidi seta filgħodu. Grazzi lill-ġew tekniku kollu, grazzi lilkom li għażiltu li seggu l-programm tagħna Espresso. Aħna nagħmlu appuntament tal-programm ieħor fid-disa ta' filgħodu. Grazzi ħbieb, il-kumpliment tal-ġurnata tajba. Ciao ciao! Espresso, imwassal lilek biex tewqgħod tajba ta' Marie Claire Hairdressing, Chris X Weddings and Events, The Resin and Membrane Center, Beauty Inc., Model and Elegance, Malta Financial Services Authority, Namaste Beauty and Wellbeing, Aqua Massage, BDL Books, Rex Cleaning Services, Orienta, Myers Fashion Outlet, Deco Manufacturing,